Il-Gvern se jonfoq 72 miljun euro oħra biex l-għajnuna tal-Gvern fi ħlas ta' pagi tibqa' tingħata sa' Settembru. Minn Lulju sa' Settembru ħaddiema full-time li xogħolhom jiddependi mill-attività turistika se jingħataw il-benefiċċju sħiħ ta' 800 euro fix-xahar, filwaqt li l-ħaddiema part-time li jaħdmu f'din l-industrija se jibqgħu jingħataw 500 euro fix-xahar. Dawk il-ħaddiema li se jingħataw il-benefiċċju sħiħ ta' għajnuna fi ħlas ta' pagi jridu jkunu jaħdmu foqsma involuti mal-akkomodazzjoni turistika, aġenziji tal-ivvjaġġar, skejjel tal-lingwi, organizzazzjoni ta' attivitajiet u trasport bl-ajru. Minn Lulju sa' Settembru 20,000 azienda jew dawk li jaħdmu għal rashom li l-operat tagħhom ġie affettwat minħabba l-pandemija wkoll se jingħataw benefiċċju ta' għajnuna fi ħlas ta' pagi. B'sosten ta' 72 miljun euro, dawn in-negozji li mhumiex relatati mal-industrija turistika se jingħataw benefiċċju ta' 400 euro fix-xahar għal kull ħaddiem full-time u 250 euro fix-xahar għal kull ħaddiem part-time. Għaldaqstant bejn Lulju u Settembru, in-negozji u l-kumpaniji ser jgawdu minn appoġġ ta' 80 miljun euro. Dan permezz tal-iskema ta' rifużjoni fil-kontijiet tal-elettriku u għajnuniet fi spejjeż operattivi fil-kirjiet. Dan ifisser għajnuna akbar milli kien jingħata fl-għajnuna fi ħlas ta' pagi minħabba l-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.